Il-Prim Ministru Robert Abela mistenni ħabbar il-kabinett tiegħu l-erba', dan wara dik li kienet ġurnata twila ħafna f'Kastilja, ġurnata li fija kellu qatt talaqat mad-deputati tiegħu wieħed f'dak li hu eżerċizzju delikat u komplikat, l-eżerċizzju tar-rixafil tal-kabinett u l-grupp parlamentari tiegħu. Jidher li l-pjan li kellu Robert Abela li jieħu l-Ministeru tgħawdex minn idejn Justin Caruana biex jagħtih lil Clint Camilleri falla hekk kif Caruana irrifjutat il-Ministeru tal-Edukazzjoni minflok dak tgħawdex. Dan jidher li ħarbat xi ftit dak li kellu f'moħħu l-Prim Ministru. Jidher ukoll li Abela prova jagħti l-portafol tal-affarijiet barranin lil Fern biex ikun jista' jgħaddi l-Ministeru tas-Saħħa f'idejn Deo Battista li sa issa kien segretarju parlamentari. Chris Fern kien wieħed minn tal-ewwel li ltaqa' mal-Prim Ministru kmieni tlieta filgħodu, laqa li damet ftit inqas minn siegħa. Fern joħroġ minn Kastilja b'espressjoni ta' tensjoni kbira u bi ftit li xejn kliem għall-ġurnalisti li kellu jistennewh. Fern li sembis l-istess kliem li kiteb fuq il-medja soċjali fl-ewwel reazzjoni tiegħu għat-telfa li ġarrab ftit tal-jimilu, jiġifieri li hu jibqa' lejali lejn il-partit. Madankollu inqas minn siegħa wara f'mossa li sorprendiet lil ħafna, Chris Fern reġa' der dieħel Kastilja biex ftit tal-minuti biss wara der ħireġ aktar rilassat. Sax tikkonfermanna li qed għandek il-Ministeru f'idejk? Il-Kabinett jitħabbar mill-Prim Ministru meta jkun il-mument propizju ta'. Id-deputat mexxej ieħor tal-Partit Laburista Chris Cardona ukoll der dieħel f'Kastilja, iżda qalilna biss li l-kabinett huwa prerogattiva tal-Prim Ministru. Ministru ħabbar u l-kabinett. Sorsi qed jgħidu li Cardona mhux se jibqa' Ministru tal-Ekonomija. Deputat ieħor li der dieħel Kastilja kien l-eks segretarju parlamentari Silvia Xkembri, illi qal li jinsab sodisfatt bil-laqgħa li kellu mal-Prim Ministru hekk kif jaf ikun proprju hu li jieħu f'idejh l-ekonomija. Taf li ma nistax ngħidlek. Lanqas il-Ministru Evarist Bartolo ma ta' kummenti lill-ġurnalisti. Kuntent li se nkompli nservi l-pajjiż. Inotajna li fost in-nies imsejħa f'Kastilja kienu tnejn il-backbenchers li kellhom laqgħa mal-Prim Ministru u għalhekk wieħed jistenna li dawn jidħlu fil-kabinett bi Clayton Bartolo tul il-kampanja għal mexxej joħroġ on u għal Abela. L-oħrajn kollha żammew mal-istess sentenza ta' sħabhom. Diskrezzjoni tal-Prim Ministru kif diġà qed stali li jagħmel kabinett u jiddikjara min ħajamel kabinett. Prerogattiva tal-Prim Ministru jħabbar. Punta mill-ħatrit fil-kabinett huma prerogattiva tal-Prim Ministru. Nistenna li jkun qed iħabbar iktar dettalji fil-ħin opportuni li jkun qed jaraw. Rwol ġdid tkunu tafu aktar issa mingħand il-Prim Ministru grazzi ħafna. Issejjaħ ukoll f'Kastilja iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti tax-Xjenza u Teknoloġija Jeffrey Porcino Orlando. X'int qal mal-Prim Ministru? Sejna ħanoqgħod niddiskuti meta jkolli meetings Kastilja x'int qalu ma jintqal xi ħasra. X'ħajkun l-rwol tiegħek? Il-meeting ħasra. X'ħajkun l-rwol tiegħek? Rwol li huwa fiex inta qalbu ħafna. Intant Net News huwa infurmat li Edward Cicluna se jingħata l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin li rrifjuta Fern. Fil-waqt li l-Ministeru li saftitilu kien vakanti wara riżenja ta' Konrad Mizzi, dak ta' Turiżmu jaf imur f'idejn Chris Cardona. L-uniku persuna li konfermalna li żamm postu fil-kabinett kien Michael Farrugia. Madankollu huwa ma konfermax li se jkun qed iżomm il-Ministeru tal-Intern. Se jkolli r-rol fil-kabinett, ovvjament id-dettalji se jkun qed jiġħabbru aktar tard. Kristina Majra, għal Net News.